għakom għall-ikla tajba l-lum, l-ikla tajba, maħat li fl-arissa, kif inti? Tajba, tajba, inti kif inti ġozma? Jena, right, kont looking forward, għax għanda ħafna mistoqsijiet l-esti għalik, u jena mandi ġdubju li ħat irrispondi jom kolla u ħalli tiħu l-ikla kolla. Zgu. Iġivira, ħanibdew, ħanipreżenta l-ik il-menju tal-Aroma. Thank you. Starter, main course u deserta, ħanibdew minn emmek l-ewelek, ikel Malti, xie tħobti ikol ikel Malti? Mela. Għala l-ewel plat. Affari differenti mid-darba l-oħra, però. Naħseb għara starter niħdu froġa ta' tajra. Ta' tarja, ta' tarja. Ta' nibdew, nħawdu. Le, ta' jgħu, fimtek, ma' jgħu. Iwa, vera, vera to' ġobni. Vera to' ġobni. Ija, ħafna. Għara mel-ħobżar. Il-ġobon importanti. U l-ġobon, ovvjament. Mela, principali. Principali, ħaniħu braġoli. Braġoli, tajja. U d-deserta. Tal-Larissa. Għaw ħafna, rikun jistana minn il-platter. Ija, mela, mela. Għaw, t-ħelwa ta' t-tork vera to' ġobni. Għarrajt, ħelwa ta' t-tork. Il-imqaret. Imqaret. Naqra jek ġelat on the side. Tajjeb, jek biex idu. U l-qubbajt. L-qubbajt, tajjeb. Mela jen ħallin naqqar miegħek. Jina zaqqiqa. Għal-ħelwa. Ma jidirx fik. Ma jidirx fik xej. Għaxin dejjem l-istess narak, il-ħin tal-issa għandi ħafna mistoqsijiet għalik. U l-ewwel mistoqsija propju, rajnik tippreżenta ir-red carpet jiena kont hemmhekk u rajtek hekk vera kont faqa, vera kont sabiħa l-ibsa inti kollox. Imma mir-red carpet twildet diska. Kien hemm ħafna, ara, jiena niġi mid-dinja tat-teatru. Mhux hekk. Allura bdejt ngħid break a leg lill-kontestanti kolla. U din il-break a leg għamlet hit. Għax inti probabilment għad break a leg l-ewwel waħda, mod biex it-tieni waħda ma tħuħux għalija. No, mhux ovvija. U kienet xi ħaġa li vera ġiet naturali laqas ħsibta, mhux speċi it was so natural għalija li ngħid break a leg, għax iknajdu. Għax meta nkunu backstage, iknajdu l-xurxin. Exactly. You know, tkun fil-xena tal-spettaklu. Proset. U, I mean, il-feedback. Ara, permezz ta' dan il-feedback għat, jekk jien mhux ħa nitħaq bija nnifsi. Min ħaj jitħaq, qed tifhimni? If you don't make fun out of yourself, you know, in this world, that's the whole point. U ktib diska. U insomma, l-muxu kitiba, kitab il-lyrics, Carlo Gerardo kitib li il-mużika, u għamilna di diska, which is all for fun. To make fun, mux biex. Il-video jistaw jaraw ukoll palissa. Iva, qiegħed on social media. On social media, ġifieri fuq l-internet jistaw taraw il-break elek tal-Larissa Bonaċi. U nista' ngħid min issa li l-qudiem ħad tkun ukoll f'sibtek biex inti tkun tista' tagħmel break elek. Waqt sibtek. Iva. Tajjeb, ġifieri. Again, nerġa' ngħid it was all for fun. Imma tajba, ġifieri twildet diska minn din il-ħaġa. Ġifieri proset. Inti l-ġurnata tipika tiegħek naf li tkun biża ħafna. U għandek ħafna affarijiet. Ħafna affarijiet differenti. Nippreżenta, nirreċta, nagħmel ħafna teatru, jkolli ħafna rehearsals fil-għaxijiet, però kif ukoll fil-għodu qed naħdem bħala assistant coordinator mal-Valletta 2018. Il-Belt Valletta se tkun il-forward jiena 2018. Se tkun il-Capital of Culture hawn Malta tal-Unjoni Ewropea u qed naħdem bħala assistant coordinator li huwa xogħol I mean, fil-kultura li hija, it's very special. Unaf il-li tħobħafna. Nkun imdaħla. Kif ukoll qed nagħmel masters ma tlekx in theater studies. U inti jiena naf, inti naf li meta jkollok sekonda titfa' affarijiet ta' 5 sekondi fija, ġifieri naf kif inti, m'għandix dubju. U inti l-istess naħseb. L-istess, għalhekk kien donajt. U m'għandix dubju li dawn affarijiet li tissemmi plus dawn li semmejt hemm ħafna iktar affarijiet li iddaħħal fil-ġurnata tiegħek. Inti l-aħħar li ġejt f'sibtek kont single, għadek single għax kelli kurzita? Le, madnix. Madekx. Ija, madnix. Inglisni. Sena u nofs. Ija. Sorry, Nathaniel. Għaxanna l-kamera persena u għek kien interessat ħafna. Le, Nathaniel. Mandux ċans. Etnit ċajta illi nafu ħafna. Imma, x'ismu dan il-persena? We have to go. Jismu Vladislav, mux Malti. Illa, l-ħu għaddu jismu għek. Iva, differenti. Eħe, differenti. Ija. Mux tajdlu inti Vlad? Vlad. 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 Vlad u Larissa. Hello, Vlad. Hello, Vlad. Tajjeb, mela,
din is-sena naf illi normalment in-nisa forsi jdejqu minti għadek żgħira isemmu l-età. Imma inti din is-sena fi frar, fi 26 ta' frar għalaqt 30. Kif ħassejtek li għalaqt 30? Ara, jiena xorta nħossni sni għandi 12. Yes, definitely. U inti kif tkun bħala persuna. Imma kienet aħna nara, I was a bit stressed leading up to the 30s. Għax bdejt ngħid, okay, l-aħħar sena fit-20s, issa ħajna laq 30. ċertu affarijiet forsi f'ħajti għadni I didn't accomplish them yet, you know. Allura tibda tajt, ċertu affarijiet tibda tippanikja minn bad. You calm down, tibda tara l-ħajja tiegħek u tibda tgħid, okay, listen, I achieved this much or I'm doing that much. Allura. U sabiħ li jkun hemm iktar affarijiet. Exactly, exactly. Però tkellimt ma' ħafna nisa u anke irġiel u hemm min qallu ma ħassejt xejn. U hemm min paspeċi kien onest u qalliva ta' ħassejta ma mbagħad irrealizzajt li paspeċi what's in a number. Jiena fimni, ma sibx li tagħmel li daqshekk differenza. Ġieli li naħseb fuq, amma ma sibx li tagħmel daqshekk differenza. Għalaq Tom? Le għadni le. Għatek le. Raċitħa. Bela, inti għex l-Amerika, il-ħin skada per daħi kolli nsaqsilek għall 4 snin. Ikfa, u ġieli tkellimt ħafna fuqha, inħobba ħafna l-Amerika, nerġa' mmur, xentejilu mmur tagħmilt kważi xahar u nofs mal-ħbib tiegħi. Għax għandek ħafna. It's a second home huwa lija, però l-Malta nħobba ħafna, inħobb naħdem ħafna u Malta għandna kultura wisq sabiħa. U għaw ħafna opportunitajiet ukoll u ħbieb, you know, we're a great community, so I love it here. U Malta naħseb huwa post vera safe, tgħid li imma inħoss illi jien meta nkun hemm sifer pereżempju nisma' xi ħadd jitkellem bil-Malti, witchy tipu. Jixelu. Iva, u mmur inkellimhom u hekk jiġri xi ħaġa vera sabiex Malta vera familja waħda inħossna, tant aħna żgħar. Xi ħaġa oħra tuna x'il-ħin skara. Taħseb fuq switch. Mr. Post saqsejti li darba saqsejti li din. Mhux iddira jien actually. Issa li għamlek. Imma ħanajdlek, jiena naħseb if the time is right, when the time is right, it will happen. Jiena tal-fejsa, sejt. Mux, it has to happen. Le, mux, jiena maħabba li fil-red karpi xajdik bil-bolgan, vera kien netru għazab li s-svet niftakar, imma vera t-naħseb bolgan bajda, vera t-ixra illa, ġifiri, Alexa, sejt. I would go for a bolgan, jiena. Le, nimmaġina kiena bil-bolgan. Pero ma tkunx bajda ta. U jgħja, laqwa li t-istidin jiena. Tajjeb, mela, il-ħin skada, il-baħta, il-qubbajt ħalli niklu, u l-imqarret u kollox ħalli niklu. Grazzi tal-li, ovvijament, taċċettajt l-istedina, ħalli nark waqt ġibtek dal-waqt break LA. I'm very excited, thank you. Ħelqan ħafna, grazzi li l-Aroma Restaurant li ovvijament tana dan il-regal, u grazzi li l-ek l-Arisa li kont maħna. Lilkom najdilkom biex tibqaw maħna, għalli xillum u koll ħalli n-wartilkom sezzjoni ġdida Eurovision Updates, ħalli naru daqxej Klaudia Faniello xin it-tamil, flim pajizi ser tmur biex ovvjament tippromovi breathlessly u l-Malta u xinu jiġri l-affarijiet kollha li jiġru qabel propju l-Eurovision Song Contest f'Mejju li ġej, ġifieri dan u ħafna aktar waqt sibtek tal-lum, ibqgħu magħna.